jibdejt nifilmja, għan iġuni darjen l-lum. Għanna konverzazzjoni ma' Karlo, għedin fil-ħanut naxxar fejn ħajspiegalna ftit l-ideja wara l-ħanut ċini. Għawna karozza paqqa barra kol. Għedin il-naxxar, it-triq ftit busy, ma ngergrux għax il-post huwa ċentrali, kulħadd kapaċi jisib fejn qegħdin u bażikament ikun ħabin, ġifieri. Tridu ma tridux jekk tiġu l-ħanut, ħassibu lili wara l-bank nistednikom, nofrikom kafè, biċċa cake, u kull nistgħu niddiskutu ovvjament. X'inhi l-idea dwar l-ħanut? Għalfejn iddeċidejt fil-li qed nagħmlu l-videos fuq YouTube u n-nies qed jarawk tagħmel xi xogħlijiet speċi inti u l-issa jistgħu jiġu jarawk fil-ħanut u jkellmuk ukoll. All right. Mela, il-videos fuq YouTube qegħdin hemmhekk biex dak li jkun jista' jarhom mid-dar u jipprova hu. Issa l-idea tal-ħanut waħda mill-pilastri li l-ħanut qiegħed ibbażat fuqha huwa li dak li jkun jista' jiġi u jitgħallem hu ovvjament hu. Imma jkollu il-gwida tiegħi ġifieri tridu tieħdu naqra paċenzja meta tiġu hawnhekk nofsinhar jew żewġ nofsinhar titgħallmu ħajkolkom titqannew bija. Issa, il-kunċett tal-ħanut bażikament ibbażat fuq jgħidula circular economy, għadna maħniex daqshekk nafu fuqha bħala Malta, għalkemm barra minn Malta qabdet sew, bażikament is-circular economy qiegħda u dan il-mudell li bbażat fuq li kull ħaġa li teżisti inti tista' terġa' tuża jew tibdilha jew nkella flok tuża għal ħaġa tuża għal ħaġa oħra. Mela, jiġifieri fejn jidħol imbagħad recycling dik tkun l-aħħar option. Anke jekk pereżempju qegħdin nitkellmu fuq il-ħġieġ. Il-ħġieġ tista' tirranġah bħala dekorazzjoni, tista' tużah bħala storage flok tarmih darba fix-xahar tirranġah u terġa' tużah. Mela, il-ħanut ibbażat ovvjament tista' tiġi hawn tiddiskuti l-affarijiet li għandek li tittirranġa, forsi rajt xi video fuq YouTube u ħajrek xi ħaġa li tixtieq tagħmel u tiġi hawn u tixtieq l-affarijiet minn hawn. Ovvjament. Stenna ftit, ħanuru ftit l-affarijiet. X'qata tajb. Min se jidħol fil-ħanut ħajara hekk. Nasa ftit lura kemm nista'. Hawn il-mejda fejn tpoġġi bis-siġġu. Jew din il-mejda min hija l-ġimgħa l-oħra, Għanuru l-mejda wkoll. Ovvjament. L-affarijiet li fuq il-mejda kollox jien għamilt, ġifieri la jien kapaċi nagħmilhom kapaċi tagħmluhom intom ukoll. Ġifieri toqgħodux tinkwitaw jekk tiġu hawnhekk biex titgħallmu ħadd titgħallmu biex tagħmluhom intom ukoll. Ħadd pereżempju għamilna video dwarha. Mela din il-kaxxa għandna da għamilna l-video fuq. Dil-kaxxa ma minnix fuq, dik kont għamilta waqt programm tat-television. Anka l-lampshade u l-fem dik il-lampshade kienet kollha bajda. Mhux kollha, eżin kollha. Xi kienet bajda. Kienet bajda u s-saġġet. U s-saġġet kollha. Eżatt. U dawk il-blan għamilthom jien ukoll, dak il-frame irranġajtu jien ukoll, ġifieri bażikament jekk ħadd tiġu hawn ħankun qed nagħmel korsijiet ukoll jekk għandkom affarijiet li id-dar iżżejnu bihom u dejqukom jew imbarxu jew tixtiequ tagħmluhom fuq stil iktar kontemporanju jew iktar klassiku jew iktar jidher antik, ħadd tiġu hawnhekk u tkunu tistgħu titgħallmu ġifieri bażikament tista' tkellimna fuq iż-żewġ strands. Waħda tiġi tixtri, waħda tiġi titgħallem u t-tielet waħda tiġi u tqabbad lilna biex nagħmlulkom ix-xogħol. Ovvjament tieħdu paċenzja għax iż-żmien ikun limitat u ovvjament jiena persuna waħda. Ġifieri jaqbdu ejjew ħalli tidħlu fil-queue. Iva. U l-queue anke l-workshops għax il-workshops jintlew malaj imma jekk ikollkom xi ħinijiet jew ġranet li intom tippreferu tiġu jew forsi qegħdin xi grupp ta' tnej jew tliet ħbieb li tixtiequ tiġu tagħmlu kors. Tkunu intom biss nistgħu nagħmlu dik ukoll. Ovvjament, waqt li qegħdin titgħallmu ħanieħdu baż,
probabbli ħadd intlewb xi naqra seba', tinkwitawx, għaw fejn taħslu jdejkom, għaw fejn titnatfu. L-importanti jekk ħatiġu biex titgħallmu u biex teħdu gost. Ovvjament, dak huwa t-timbru tagħna ta' Rescoli li fejn nkunu aħna nieħdu gost aħna u nagħtu gost lil ħaddieħor. Tajjeb. Mela, il-ħinijiet tal-ftuħ issa jkunu fil-Facebook page? Iva, il-ħinijiet tal-ftuħ ħajkunu fuq il-Facebook page. U ovvjament, importanti li tkunu li taraw il-Facebook page, għax ikun hemm ġenel, pereżempju, kun għaddej workshop, ovvjament dak il-ħin il-ħanut ikun magħluq. Ġifieri tajjeb li intom tkunu informati minn qabel, ovvjament inħafsakom qabel biex ngħidilkom dak il-ħin, biex ma tiġux għal xejn, bażikament. Tiġu biex intom, bażikament, jew tixtru, jew tibbukjaw, jew tieħdu bella kafe. Tajjeb? Alright, mela għalissa daqshekk minn hawnhekk, nerġgħu nuru naqgħod ħanut ukoll. Hawn ħafna affarijiet li għamilna fil-videos fil-fatt ta' Audi li għamilna video dwar għandna. Huwa affarijiet li ħanagħmluhom fuq videos oħrajn. Ġifieri mhux ħajdulkom li huma. Tinsewx għamlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna. Importanti ħafna għax b'dak il-mod tkunu qegħdin tgħinuna u tkunu qegħdin taraw anka ovvjament, il-videos tagħna tgħaddu l-kummenti jekk hemm xi affarijiet li m'għoġbukomx jew forsi ma fimtuhomx, ibatunna fuq iċ-chat, fuq il-comments tal-YouTube biex minn hemmhekk ovvjament aħna nkunu nistgħu nirrispondukom u nkunu nistgħu ovvjament nikkomunikaw flimkien għall-interess tal-ġiġnaħat. U fejn subscribe ikun hemm qampina wkoll jekk taf sa jitilgħu notifications meta jkun hemm videos ġodda. U dik tajba wkoll għax dik hemmhekk meta tafas il-qampina aħna ġeneralment il-ħadd filgħodu jew fiġ-ġranet oħrajn ikollna wkoll il-video tagħna ta' kull ġimgħa kif inhu da ovvjament. Imma tajjeb li tkunu tafu wkoll li telgħatilkom notification li hemm il-video u tkunu tistgħu tarawh fil-kumdità u fil-ħin tagħkom. Tinsawx tagħmlulna likes ukoll fuq il-videos. Ġumbagħad hemmhekk nieħdu għalina. Għalissa daqshekk nħorġu mill-ħanut, nippruvaw ma nitgerbilx f'xi ħaġa. Senna ħaniftaħlek il-lura. Senna ħaniftaħlek Ciao, ciao. Ciao. Tarawna fuq YouTube jew il-ħanut. Kif tridu. Ciao, ciao.